Eżis telespettaturi, jiena Darren Marmara nsellmilkom u nilqakom għall-edizzjoni speċjali tal-programm 30 Minuta. Qed ngħid programm speċjali għaliex iddeċidejna flimkien mat-tim tal-produzzjoni ta' dan il-programm illi peress li bħalissa wkoll qed nisimgħu ħafna fuq Brexit kien xieraq illi noħorġu programm ta' informazzjoni biex inżommukom informati wkoll b'dak kollu li qed jiġri. Edizzjoni speċjali għaliex illum minflok nofsija ser nagħmlu sija niddiskutu għandna anki clips biex intom issegwu dak kollu li qed jiġri u flimkien miegħi llum ma setax jonqos illi kolli mistieden illi jifhem fis-suġġett u allura miegħi bi pjaċir għandi lil Jesmond Saliba li huwa espert fil-ġeopolitika, Ewropa u kif ukoll Brexit, allura ma setax jonqos illi tkun miegħi f'dan programm. Darren, grazzi tal-istadina, dejjem meta niġi hawnhekk kolli element ta' nostalġija għan-nieqa tiegħi il-bennina fejn bdejt minn in-namra tiegħi l-aħbarijiet ta' barra u llum il-ġurnata hija wkoll apparti li nfittxu dak li huwa komuni magħna wkoll ngħid mill-fgura u allura mill-fgura pro nifhmu x'qed jiġri barra minn xtutna f'dan il-jum importanti wkoll fl-Ingilterra. Ma stajtx li nibda da programm fil-fatt plotjajt il-programm samnieh flimkien miegħek ukoll nibdew pass ma dak li biex naslu għalli qed jiġri llum. Ara, illum fil-verità, ġifieri qed jiġi rekordjat illum it-tnejn dana il-programm fejn bħalissa u rajna li saru ħafna press conferences, tlaqqa l-Parlament, ħafna diskussjonijiet, ħanaraw minn hemmhekk it-triq quddiem. Però biex nibdew bħala introduzzjoni, jekk infakru ftit in-nies x'wassal għal Brexit, naħseb irridu mmorru pass ieħor qabel għall-introduzzjoni tgħidli biex ġej. L-Ingilterra naħseb dejjem kienet ċettika li tkun membru sħiħ Osservazzjoni pertinenti. Ġifieri naħseb illi bħala relazzjoni ta' Renew Unit dejjem kien illi anke meta kien hemm pereżempju il-munita euro u l-pajjiżi daħlu fiha, il-Renew Unit żamm lura. Kif tara diġi bħala relazzjoni ta' Renew Unit vis-à-vis l-Unjoni Ewropea, vis-à-vis l-membri stati l-oħra li jagħmlu parti mill-Unjoni Ewropea? Kif tajjeb ħafna inti naħseb illi jekk hemm pajjiż illi kellu relazzjoni daqsxejn on and off mal-Unjoni Ewropea kien bla dubju ir-Renew Unit. U hemm jiena kollox nemmen li għandu kuntest. Għandek il-kuntest storiku ta' pajjiż illi kien imexxi wieħed mill-ikbar imperi illi in-narrattiva dejjem kienet illi kien illi iddefenda lill-Ewropa mill-atroċitajiet u li kien instrumentali biex fl-alleanza li kien hemm Nord Atlantika bejn l-Amerikani u l-Ingilterra fi żmien il-gwerra kien hemm din it-tip ta' relazzjoni allura bla ebda dubju għandha element ta' kif tiġi meqjusa l-Ewropa. Iżda dejjem ġiet meqjusa sew xi ngħid l-Ewropa bħala Unjoni, xi kultant il-kuntest ta' il-kontinent Ewropew, dejjem kellu bżonn ir-Renew Unit biex jgħin fejn kien hemm il-bżonn. Allura din il-mod kif aħna tkun maġun, sewwa bl-ebda dubju kien influenti fil-mod tar-relazzjoni bejn ir-Renew Unit u l-Unjoni Ewropea. Kif qed inti semmejt l-euro, però ejja nibdew biex attwalment l-Ingilterra tidħol fl-Unjoni Ewropea kellu jittieħed numru ta' passi, ġifieri applikat fis-61. Biex inkun għedna kollox, De Gaulle u Franza u qed insemmi De Gaulle u Franza għaliex anke llum naħseb l-iktar illi hemm nuqqas ta' kooperazzjoni biex ngħidu hekk jew l-iktar li semmi argumentazzjonijiet kontra li tagħti forsi xi blok ta' żblokk bejn l-Unjoni Ewropea u r-Renju Unit ukoll ir-reżistenza ġejja minn Franza. Ġifieri storikament passita, però kellek fil-61 l-Ingilterra tapplika biex tidħol fl-Unjoni Ewropea. De Gaulle għamel il-kundizzjonijiet prattikament li għamluha kważi impossibbli biex l-Ingilterra tidħol fl-Unjoni Ewropea, però mbagħad fit-73 l-Ingilterra daħlet f'dak illi kienet il-European Economic Community. Eventualment fl-1975, sentejn wara kien hemm l-ewwel referendum illi permezz tiegħu l-Ingilterra is-sħubija tagħha fl-Unjoni Ewropea ġiet fil-Komunità Ewropea ġiet ikkonfermata.
Ġifieri anke daw juru li kien hemm diġà passi taf kif referendum biex nibqgħu jew ma nibqgħux. Dejjem kienet hekk naqblu. U mbagħad kellek ukoll il-Karta Ewropa ntużat minn partit konservattiv kemm il-darba bħala parti mill-mod biex tsib l-appoġġ tal-elettorat. Ġifieri kellek fl-84 il-Margaret Thatcher illi innegozjat pakkett finanzjarju illi permezz tiegħu ġabet il-famuż budget rebate, sewwa, illi permezz tiegħu però mbagħad seta' tmur quddiem l-elettorat Ingliż b'ċerta iktar konfidenza biex tikseb il-mandat elettorali u reċentement kif stajna naraw kellek il-kwistjoni ta' David Cameron. Però qabel dak inti semmejt punt pertinenti wkoll dwar naħseb l-iktar simbolu ta' dik illi hija fil-perċezzjoni ġenerali ta' is-saħħa Ingliża vis-à-vis dik Ewropea. U dan qed nitkellmu fuq il-munita. Sewwa, u kien fl-1992 illi l-Ingilterra irtirat il-lira mill-European Exchange Rate Mechanism. U hawnhekk kienet qisek il-punt di partenza illi fejn tidħol l-aspett tal-munita Ewropea u dan lejliet it-twaqqif tat-Trattat ta' Maastricht illi beda jara il-kuntest ta' suq uniku, suq komuni u li tal-implementazzjoni tal-Euro, però isma' fejn tidħol il-munita, fejn tidħol l-ekonomija, għalkemm qegħdin fil-klabb hemmhekk irridni huma fidejna. Again, mela għandek dan l-iżvilupp storiku. Biex mbagħad fl-2002 daħlet il-munita euro, fl-2004 kellek tkabbir tal-Unjoni Ewropea inkluż pajjiżna illi ta' min jgħid dan it-tkabbir seħħ fl-2004, però bejn id-dħul tal-munita euro u dak it-tkabbir, kellek tkabbir ieħor u dokumenti riċenti li ħarġu mill-Unjoni Ewropea esprimew il-vokazzjoni Ewropea tal-Ingilterra fis-sens li kienet temmen li jaqbel li jkun hemm għaqda, ġifieri ejja ma nippreżentawx l-Ingliżi bħala anti-Ewropejisti, il-gvernijiet Ingliżi qatt ma kienu anti-Ewropejisti, tifhem narrattiva fid-diskussjonijiet, però qatt ma kienu b'xi sens ta' antagonizmu sakemm immorru fejn mbagħad ix intwassal sal-2004 fl-2006. Naħseb illi meta mbagħad kellek illi Nigel Farage il-ħaq kap tal-UKIP, taħseb illi bda jiskatta iktar iġżisset tajtorek fin-narrattiva kienet hemm imma issa mhix fil-wiċċ imma qisu bħal donnu kif feċ Nigel Farage naħseb imbattiva il-Renju Unit beda jkun iktar veċiforu kontra l-Unjoni Ewropea. Naħseb hemmhekk għamilt ukoll il-landmark illi żvijat id-diskussjoni għaliex fejn qabel kellek id-diskussjonijiet ngħidulhom jien fil-pjazza fuq it-te mal-kafe ma nafx l-Ingliżi imma te żgur sewwa u kienu qegħdin jiddiskutu u sefsif u jibqa' l-tabloids, etc. F'daqqa waħda ħareġ persuna li tajjeb jew ħażin tħobbu jew tobodu għandu element ta' karizma politika f'sens ta' attrazzjoni illi kien għandu kemm ħareġ għal membru parlamentari wkoll Ewropew. Dak iż-żmien f'sentej qabel Farage. Hemmhekk kellek simbolu individwali, kellek allura il-personifikazzjoni ta' dak kollu illi jista' b'xi mod ikun anti-Ewropa. U beda il-mod kif qed inti hemmhekk bdiet sitwazzjoni fejn inti jkollok element mhux ta' rikat, imma element ta' attwalment check and balance intern illi mbagħad spiċċa manifestat f'elezzjoni fis-sens għaliex kellek l-elezzjoni tal-2013 fejn niftakru illi l-elezzjoni ta' qabel il-Konservattivi u l-Liberal Democrats kellhom gvern ta' koalizzjoni, rarità fl-Ingilterra, wara snin ta' gvern laburista, immexxi minn Tony Blair u fl-aħħar minn Brown, biex imbagħad eventwalment però meta kellek din id-deċiżjoni biex jassigura il-possibilità li jieħu mandat elettorali, Cameron żerżaq fil-programm elettorali il-weda illi fl-2017 mela Cameron Tories, Thatcher Tories, il-Konservattivi kellhom din il-weda illi ħajamel referendum biex l-ixxu tal-Ewropa ma tibqax ixxu elettorali.
Ikonna jdu U kol tkun li apparti. naħseb li ġabuħ fiċ-ċirkostanza u kol, ġifier vera, imma naħseb jekk segwi il-politika kif kienet dakinhar, ġi ħanejtek kostret li kellu bil-forsi. Darren, inti ġej minn kamp għandek l-esperjenza politika bħal mandin, inti l-ikbar żball li jsir fil-politika li nippruvaw nanalizzaw realtà u deċiżjoni politika li tittieħed f'sena fil-kuntest ta' realtà ta' tal-lum. Dak iż-żmien kif qed tgħid inti, ir-realtà kienet tobbliga lill Partit Konservattiv ta' David Cameron jieħu pożizzjoni bħal din biex ikun jista' jassigura illi ikollu mandat elettorali. Niftakru xi ħaġa simili f'pajjiżna fit-98 il-Partit Nazzjonalista wkoll minkejja kellu l-mandat ċara l darba tnejn tlieta ukoll daħħal illi jkun hemm referendum dwar li jkunu negozjati il-relazzjonijiet pakket mal-Unjoni Ewropea. Ġifieri daw ikunu deċiżjonijiet li jittieħdu f'kuntest storiku u l-kuntest storiku kien jitlob dak minn però fl-opinjoni tiegħi jista' jkun li għal Cameron għaliex di huwa fatt illum kulħadd ftit jgħiduha u jammettuha, imma la Cameron, la Brussell u l-ebda opinjonista ma kien jobsor illi attwalment dan il-vot kien qed isir. U dan mhux qed isir, dan mhux qed ngħidu b'element ta' kritika, imma naħseb illi bħalma jiġri fl-Istati Uniti fejn aħna nippruvaw nifhmu għada politika bil-mentalità tagħna, naħseb illi mhux kulħadd kien qiegħed jafhem u japprezza is-sentiment on the ground tal-poplu Ingliż, tal-maġġoranza tal-poplu Ingliż. Inti tinsiex li l-medja ħafna drabi hija dominata minn dak li jkun qed jiġi fil-kapitali. Il-kapitali tiffinanzja l-kapitali Londra minħabba l-realtajiet ekonomiċi kienet qed tippreżenta ċertu sentiment. Mhux bil-fors li kienet jirrifletti dak li kien hemm il-in il-kapitali. Allura again, ġifieri u kif ħanisimgħu aktar tard, qed irid jirrispetta r-deċiżjoni u l-għażla demokratika sa taqbel u ma taqbilx, tagħmel sens jew ma tagħmel sens, ma dik kienet l-għażla demokratika u naħseb li kieku kellha ssir referendum ieħor, dik ir-riżultat probabbli jiġi ikkonfermat sakemm ikun ċar, sakemm ikun mandat ċar, naħseb dan huwa l-gwardja. Però anyway, wasalna f'din is-sitwazzjoni lum. Saret il-referendum għadda u minn hemmhekk assistejna għal wieħed mill-iktar perjodi. Taljani il-terminu huwa rocambolesco, turbolenti, ta' affarijiet li stajna nassistu fil-politika Ingliża minħabba tibdilit fi gvern, tibdilit f'kapijiet tal-partiti tal-konservattivi, elezzjonijiet bikrin illi mbagħad b'xi mod għanqlu ċertu riżultati illi ma wieħed ma basarx u l-qasma interna fiħdan il-partiti tradizzjonali minħabba l-fatt naħseb il-BREXIT hija kwistjoni nazzjonali illi għandek min jissimpatizza mal-Partit Laburista jaqbel u min jissimpatizza mal-Partit Laburista ma jaqbilx, u bl-istess mod min jissimpatizza mal-Partit Konservattiv jaqbel u l-Liberal Democrats ukoll. Però din hija realtà li qed naraw issa Propju dana qed naslu biċċa ġifier anke l-benefiċċju ta' spettaturi li qed nagħmlu huwa qed nippruvaw nagħmlu qisu dokumentarju tal-fatti li saru biex nwaslulkom propju il-fatti kif huma l-informazzjoni eżatta, anke propju wkoll mir-riċerka biex inkunu kemm jista' jkun. Eżatt ma dali qed ngħidu però ħajiskatta mbagħad ħanejtek il-programm propju għaliex qed nagħmlu dan biex inwasslu fil-verità issa illum x'qed jiġi diskuss fir-Renju Unit. Allura aħna qabel kif spiċċajt inti konna wasalna li sar ir-referendum. Fil-fatt irridu ngħidu li referendum sar fit-23 ta' Ġunju 2016 illi kellek 51.9% illi il-poplu tkellem biex joħroġ mill-Unjoni Ewropea. U allura hemmhekk letteralment skattat il-Brexit, jiġifieri skatta l-artiklu 50 ta' Trattat tal-Unjoni Ewropea illi jibda l-proċess ta' sentej biex l-Ingilterra toħroġ mill-Unjoni Ewropea, però da suppost kien jagħlaq f'Marzu ta' din is-sena, però da ġiet pratikament inqabeż da żmien u ġiet estiża għal 31 ta' Ottubru. Però għandek notazzjoni. Ejja nagħtu sfond żgħir anke fuq livell lokali għaliex Marzu minn tant xhur u għaliex id-29 ta' Marzu minn tant ġranet. Aħna l-Maltin il-31 ta' Marzu hija jum wieħed mill-jiem nazzjonali, jum storiku f'pajjiżna meta permezz ta' jum il-ħelsin infakru tmiem tal-bażijiet militari Ingliżi f'pajjiżna. Għaliex il-31 ta' Marzu ntażlet bħala data. Għaliex il-31 ta' Marzu hija id-data meta tagħlaq is-sena finanzjarja tal-Gvern Ingliż. U peress li inti fil-kuntest ta' Malta kellek il-tmiem ta' bażi militari fejn kienet ikun hemm kirja allura allokazzjoni ta' fondi lejn pajjiżna biex ikun hemm dak is-servizz,
il-cut-off date kellu jkun dak. Bl-istess mod illi kellha tkun allura dik il-ġurnata 31. Għaliex mhux il-31 ta' Marzu u kien id-29 ta' Marzu. Għaliex id-29 ta' Marzu, il-31 ta' Marzu nser tal-ħadd, allura l-aħħar jum fost il-ġimgħa illi fiha tintemm is-sena kienet id-29 ta' Marzu. Però kif inti bdew diġà kienet jidher illi kien ħajkun hemm problemi u ntalbet estensjoni. U mbagħad kien hemm estensjoni oħra u Nixtieq tidħol ftit imma fuq is-sentejn fil-verità. Ġifieri, orajt issa wasalna li sar ir-referendum, l-poplu tkellem mela ħanħorġu. U forsi n-nies anki għax passoltu, ġifieri kultant il-politika ma tiġix infissra lil poplu kif għandha tkun u dak li jkun għalmel issa vvutajna u issa barra. Però minn dak kif qed ngħid fil-fatt l-artiklu stess jitkellem li għandek sentejn biex dak il-pajjiż partikolari joħroġ. Ġara f'daw is-sentejn u fil-verità skattaw iktar minn sentejn. Ħanilek jiena mhux ħanoqgħod nipprova insegwi xi nagħti il-headlines, però naħseb huwa obbligu tagħna li meta nkunu qed nitkellmu mat-telespettaturi imorru lil mill-headlines u mill-emozzjoni u nippruvaw napplikaw daqsxejn ta' raġuni x'ikun ġara u ma ġarax. Jiena naħseb li minn f'dawn is-sentej kien hemm żewġ issues paralleli illi tajjeb illi nżommu magħhom punt importanti fuq x'qed nitkellmu. Pajjiż rid joħroġ mill-Unjoni Ewropea b'mandat demokratiku. L-Unjoni Ewropea għandek il-metafora Brussell. Però attwalment l-Unjoni Ewropea qegħdin nitkellmu fuq 27 pajjiż ieħor, semmu oħrajn forsi iktar b'saħħithom minn ħadd ieħor, però qegħdin nitkellmu fuq 27 pajjiż illi huma 27 gvern li qed jippreżentaw l-interessi ta' 27 poplu, ta' 27 nazzjon. Illi uħud mill-ċittadini tagħhom għandhom ħajja ġo l-Ingilterra daqskemm ammont ta' residenti ta' ċittadini Ingliżi jgħixu fil-pajjiżi ta' l-Unjoni Ewropea. U l-ewwel punt illi kien hemm fid-diskussjonijiet kien li ġie stabbilit illi id-drittijiet taċ-ċittadini tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea jibqgħu rispettati fir-Renju Unit u drittijiet taċ-ċittadini tar-Renju Unit jibqgħu rispettati fl-Unjoni Ewropea. Ma ninsewx qegħdin nitkellmu fuq pensjonijiet, nitkellmu fuq libertà tal-ħilsa tal-moviment, għandek da kollu. Dak kien mill-punti, kien hemm 4 punti illi kienet jiġu analizzati. Kellek il-xi tal-kummerċ u s-suq illi għal-bidu kien hemm diskussjonijiet profondi u punti ta' diverġenza illi wkoll waslu qbil. Insomma, u biex nikkwota Theresa May u il-Michel Barnier qablu fuq 95% ta' dak kollu illi kellu jkun hemm maqbul dwaru. Brexit maqsum fit-tnejn u naħseb hawnhekk fejn kultant ma nifhmux. Id-deal, mill-famuża deal, it-terminu legali li jintuża fid-dokumenti għal deal huwa an orderly withdrawal. Jiġifieri li toħroġ bil-galbu, li toħroġ b'mod organizzat, b'mod strutturat. Id-deal ma jfissirx it-tmiem tar-relazzjoni, anzi hemm il-mod kif ser toħroġ inkluż ħlasijiet ta' flejjes li hemm impenn li tħallas l-Ingilterra lejn l-Unjoni Ewropea u viċeversa sewwa għaliex da hemm ftehim hemm budget finanzjarju li jkopri perjodu ta' żmien. U fl-att il-budget li jmiss tal-Unjoni Ewropea kien qed jiġi ppjanat mingħajr il-flus illi jidħlu mir-Renju Unit u jmorru lejn ir-Renju Unit. Ġifieri il-Renju Unit to be fair huwa net contributor. So jagħti iktar mill-lieħu. Però hemm budget u hemm impenn illi jrid isir bħal kwistjonijiet ta' VAT, kwistjonijiet ta' bolol, etc. Però il-Brexit deal apparti id-divorce agreement illi ħafna jqisu dwaru, jitkellmu dwaru, u li fuq dak kien hemm qbil, fuq kien hemm qbil. Kellu dikjarazzjoni politika. U din id-dikjarazzjoni politika mhi xejn għajr il-high level agreement, allura ftehim ta' livell għoli, il-konvenju biex ngħidu hekk, mhux eżatt, imma li jfassal il-qafas tar-relazzjoni illi ser ikun hemm
fis-sentejn li ġejjin, fis-sentejn wara li jidħol fis-seħħ il-deal, skużawni jidħol il-Brexit, biex jiġi negozjat il-futur tar relazzjoni bejn ir-Renju Unit u l-Unjoni Ewropea. U wkoll f'dan il-kuntest kollox jidħol f'dik il-borma li jedna li 95% dwaru kien maqbul. Allura fuq ix mhux qed naqblu. Mela, ħawwaqfek biex dejjem mexxu pass u anke l-benefiċċju tal-ispettur naslu li nifhmu issa fil-verità mela tngħidu li għandek id-deal u ma tkellimniex fuq in-no deal. Mela tngħidu li fuq naħa għandek jekk inti jiskatta dan id-deal, ġifieri li inti se tagħmel il-ħruġ xorta imma ħatibqa' xorta bir-relazzjoni mal-Unjoni Ewropea sabiex toħroġ u fl-istess ħin terġa' tinnegozja kif se tkun ir-relazzjoni tiegħek bħala pajjiż mal-Unjoni Ewropea mingħajr ma tkun membru sħiħ. Naqblu fuq għadi ġes, ġifieri qed prattikament min-naħa l-oħra, in-no deal qed ngħidu li inti ħatibda kollox mill-bidu qisek inti ma minn xejn fil-verità, dik hija d-differenza mhux hekk. In-no deal huwa li prattikament inti tlaqt għal vjaġġ ġdid mingħajr ma għandek qbil minn issa dwar dak li huwa essenzjali li qed naqblu fuqu kif se jkun. Tlaqt għalon it-triq mingħajr linji gwida. Nista' ngħid li b'no deal terġa' tiġi qisek kważi fi-stat ta' pajjiż li mhuwiex fl-Unjoni Ewropea u qed jibda kollox mill-bidu. Ħanuża u inti tifhimni u żgur hawnhekk u forsi anke min jimporta l-importaturi. Ħanuża l-eżempju ta' dwana nikkwota hawnhekk lis-Sur Ketkuti illi wieħed mill-iktar dipartimenti f'Malta li kien dej bi preparazzjonijiet għall-eventwalità ta' no deal. Ġieri ma ninsewx il-preparazzjonijiet li saru f'pajjiżna mill-gvern u minn ta' istituzzjonijiet però b'mod partikolari li dal-aħħar għajna fil-gazzetta li hawn l-stockpile għal ammont konsiderevoli ta' xhur, 6 xhur jekk ninsejġbal ta' mediċini f'każ ta' no deal. Kollox għandu punt, kollox għandu persa nitkellmu dwarha. Però jekk insemmux għal il-direttur ta' dwana Joe Ketkuti bir-referenza għal fejn tiġi Renju Unit fil-klassifika, pereżempju, jekk aħna ħanimportaw xi ħaġa mir-Renju Unit, hemmhekk irid jidħlu fis-seħħ u jiskattaw l-istess dazzi u proċeduri eċetera f'ċerti affarijiet ma' tip ta' pajjiż terz illi miegħu ma ikollokx relazzjoni. Meta tikklassifika, ġifieri biex nifhmu, għandna aktar affarijiet ċari u benefiċċji konkreti bejn Malta u t-Turkija, li huwa pajjiż mhux fl-Unjoni Ewropea, u jekk niftakar sew kien semma l-Ingilterra qisha tkun bħal Kazakhstan, illi m'għandek l-ebda tip ta' relazzjoni u mbagħad irid jibda kollox mill-bidu. Għaliex? Għaliex l-Unjoni Ewropea tajjeb jew ħażin għandha numru ta' arranġamenti differenti ma' qatt ta' pajjiżi illi mbagħad once li inti f'Malta tidħol bħala parti minn dawn il-ftehim fejn jidħlu il-ħelsien ta' il-moviment ħieles tal-affarijiet. Allura ikollok dak il-punt ukoll kopert. F'dan il-kuntest, pereżempju fid-dwana, allura no deal kienet tfisser illi mill-31 ta' Marzu u mbagħad issa qed nitkellmu b'no deal 31 ta' Ottubru jiskattaw relazzjonijiet kif huma. Issa, ovvjament, il-no deal ifisser ukoll illi ser ikollok min iweġġa b'xi mod, ġifieri u naħseb illum kien hemm konferenza tal-aħbarijiet li kienet issa naraw iktar tard fil-fatt. Però ħanazzel messaġġ illi ħareġ mhux fil-konferenza tal-aħbarijiet kien kemm Theresa May u kemm Boris Johnson deep down dejjem raw illi no deal mhux on the cards għall-Ingilterra. Stess mod mhux on the cards għall-Unjoni Ewropea. Però x'kienet jiġri sawhekk ejja ninsew il-platajalizmu. Ta' għandek stili differenti ta' negozjati. Theresa May, in-negozjaturi fuq il-bankijiet tal-Ewropa kienu jafu illi l-pressjonijiet kollha li kellha l-iktar waħda li kienet mhux lesta tiċċaqlaq minnha kienet tirrifjuta li jkun hemm no deal scenario. U ejja hawnhekk naħseb nanalizzaw xi differenzja lil May minn Johnson.
Ekku, fil-fatt irridu nispjegaw ftit li kien hemm Theresa May li għamlet in-negozjati, Theresa May mbagħad pratikament naħseb li bġiet f'punt li ma setax kompli iktar. Għaxrat li kienet fisu. Mhux hekk, u mbagħad ġie Boris Johnson illi pratikament irridu nidħlu naqra fiha wkoll li da pratikament qallhom li aħjar li kellhom morru wkoll għall-elezzjoni ħalli jkun jista' jġib mandat fil-verità, però isu kulħadd. Daħlet ħaġa oħra. Iżamm lura. Allura kif ġifieri issa li twaslek għalaw, mela kellek il-May li għamlitu id-deal pratikament innegozjatu. Però ma ġiex aċċettat fil-Parlament Ingliż. Bija ġej, santik iċ-ċans li tispjegana, mela kellek il-May li għamlet in-negozjati kollha suppost sar id-deal. Eventualment spiċċat barra fil-verità. Jiġi Boris Johnson qed jgħid li isma' ejja mmorru għall-elezzjoni ma ġabx ħanejtek kif tgħid ma kellux fuq għadi li seta' jimxi pratikament allura l-elezzjoni tidher li mhux se ssir, però wkoll qed jgħid li ħajnegozja deal. Ħajkun l-istess deal, ħajkun deal differenti, spjegana ftit. Ħanibdew minn hawnhekk. Issa hawnhekk qed tibda tidħol l-opinjoni personali mill-fatti għax fejn. Le, issa minn hawn issa tlaqna fil-verità fil-preżent ġejna, issa ġejna llum, ara tlaqna mill Ħana ġorna ftit fuq il-preżent parentesi. Illum jorbotna mal-ġimgħa li għaddiet. Okay? Illum ġew 4 affarijiet. Naħseb li ħaġa importanti se nitkellmu dwar aktar tard, għax kellek numru ta' dikjarazzjonijiet importanti. Pero illum ukoll ġiet sanzjonata b'dak li jgħidu l-Royal Assent, ġifieri bħal Malta kull liġi tiffirma l-President, fl-Ingilterra tiffirma Reġina, kellna il-firma ta' Reġina illi permezz tagħha l-abbozz ta' liġi, l-att ta' liġi li ġie approvat mill-Parlament u mill-Lords. Illi ma jkunx hemm no deal Brexit, sar liġi. Xi jfisser da? Jekk nieħdu l-klim kollu li sar anke fit-tmiem il-ġimgħa bejn nhar il-ġimgħa u llum, fil-waqt li naħseb ħantih il-krittu lil Johnson ħafuqu barax ta' kritika għal numru ta' affarijiet li jagħmel f'din l-ewwel 10 tiem illi ilu Prim Ministru ġib xi mod sanzjonat mill-Parlament Ingliż illi jekk jinkiser mill-Prim Ministru da jista' jispiċċa f'ħabs skont il-proċeduri u anka dak li qal ex-prosekutur ġenerali tal-Ingilterra. Illi no deal Brexit ma jsirx. Johnson, il-commitment tiegħu huwa illi fil-31 ta' Ottubru idaħħal joħroġ lir-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea. Mela għandna dawn iż-żewġ mossi fil-katina. L-Ingilterra għandha liġi illi timpedixxi l-Ingilterra toħroġ mill-Unjoni Ewropea mingħajr deal. Mela qed ikun hemm deal bil-fors, dik hija saret liġi. U għandek il-fatt illi Johnson qed jgħid il-31 Ottubru u l-aħħar jum l-Ingilterra tkun fl-Unjoni Ewropea. L-options x'inhuma? Li jkun hemm deal ġdid. Jew id-deal li hemm. Ta' Theresa May biex niftehmu. Il-famuż deal ta' Theresa May. Il-ftehim ta' Theresa May qatt ma ġie approvat u naħseb qegħdin ninsew faċli jgħidu l-qatt ma ġie approvat. Però l-ikbar diffikultà li hemm huwa li tipprova tifhem il-maġġoranza tal-Commons x'riedet. Jekk ma riditx lil May, jekk ma nix kwistjoni tal ma ridux il-Brexit, jekk ma ridux partijiet differenti minn Brexit. Għax tant kien frammentat il-vot fuq id-diversi mozzjonijiet li kienu qed jippreżentaw illi qisna nafu x'ma jridux, però mhux ċar xi jridu. Allura fil-logħba strateġika li qegħdin naraw bħalissa għandek żewġ lobiet, għandek il-logħba politika interna Ingliża u l-logħba tan-negozjati mal-Unjoni Ewropea. Boris Johnson għandu l-mandat li joħroġ l-Ingilterra mill-Unjoni Ewropea fil-30 ta' Ottubru, għandu ftehim fidejh li negozjat Theresa May u għandu liġi li timpedixxih milli joħroġ mill-Unjoni Ewropea mingħajr ftehim. Mela, żid magħha il-fatt issa il-mod kif saret u l-perjodu partikolari ġi attira element ta' kritika. Però b'mod illi ġi konfermat mill-qrati legali, Boris Johnson talab proroga, jiġifieri ippospona il-Parlament, il-ftuħ tal-Parlament, il-ġdid, ma ninsewx
da kollu għaliex kellek Prim Ministru ġdid, allura jkollok sospensjoni tax-xogħol tal-Kamra li tiġi sospiż bħalissa, u fit-tmiem tas-seduta ta' tnejn. U illi eventwalment dan jibda il-fażi l-ġdida ta' gvern ġdid bid-diskors mit-tron li tagħmel ir-Reġina bħalma f'Malta meta jkollok bidliet jagħmel id-diskors il-President biex jispjega l-programm elettorali ta' gvern, programm ta' ħidma skużi ta' gvern, programm ta' ħidma ta' gvern. F'dan il-kuntest kollu qegħdin nassistu allura għal sitwazzjoni fejn jidher illi dawk it-tidubanzi, dubji illi kienet ikollha Theresa May anka minħabba l-kurrent interni fil-partit tagħha li ftaħt Johnson ħarġu fil-beraħ. Fil-waqt li taħt Theresa May kienu kollha qishom logħba poker, kulħadd jaħbi wiċċu u ħadd ma jaf bil-karti u ħadd ma jaf x'inhuma, taħt Johnson l-affarijiet saru ċarissimi. Min ma jaqbilx qed jitlaq, min mhux qed joxbot iwarbu, eċetera, eċetera. Ġifieri Johnson f'dan il-kuntest jidher illi għandu element ta' kontroll daqsxejn ikbar minn dan il-punt. Ġala darba naħseb illi mxejna pass fil-verità. Il-lejla, illum jien kif ninterpreta l-affarijiet, Johnson għandu ukoll qisu r-riħ fil-qala li ħadd ma jrid imur l-elezzjoni minkejja li hu sejjaħa. Semmejtielek. Eżatt. Allura fejn qegħdin illum? Illum qegħdin f'sitwazzjoni illi wara illi prattikament da ħanuża terminu daqsxejn aggressiv, però fl-opinjoni tiegħi mhux neċessarjament negattiv. Kienes kull kurrenti u problemi li seta' jkollu Johnson biex jinnegozja internament u l-problemi interni da dejjem jiġri. L-ikbar oġġezzjoni tkun internament. Internali, mhux hekk? Issa jrid jiffoka ma barra mill-Ingilterra. U jien nemmen illi fiċ-ċirkostanzi kollha li da jidher li deċiż 31 Ottubru. Deċiż illi jrid imur għal deal u qed jgħid li jmur anke għal no deal. Konxju tal-fatt ukoll l-Unjoni Ewropea ma tridx li jkollha no deal, allura jista' jkun illi b'xi mod idejn Johnson fuq il-mejda man-negozjati mal-Unjoni Ewropea issaħħet. Jiena naħseb ukoll li Darren fl-opinjoni personali tiegħi illi għalkemm forsi qed tiġi interpretata li xtaq imura l-elezzjoni imma insomma tawħx il-fiduċja li jista' jagħmilha di, naħseb ukoll nista' ninterpretah bħala li għandu fiduċja, prattikament isu vot ta' fiduċja fih nifsu. Jiġifieri jekk tara kif inhi impinġija u kif il-medja titkellem, tista' tgħid illi bħalissa għaddejjin ċertu turbulenzi, però min-naħa l-oħra wkoll tista' tgħid illi minħabba l-fatt illi ma jridux imur għall-elezzjoni. U ċarissimu qed jgħid illi di jrid jalaqha, ġifieri sal-aħħar Ottubru di tittinagħlaq, naħseb illi qisu kulħadd jgħid f'postu, ippermetti li ħanejtek fl-umiltà tiegħi ngħid jien illi da ħa vot ta' fiduċja. Tara bħali li. Tista' tinterpreta li ġella darba qallhom ejja nirriżenjaw ħanifformaw gvern, jidher li minn daw kollha plawsibbli li jkunu Prim Ministru l-iktar qed li għandu fiduċja. Mhux hekk jiġifieri kważi, qed ninterpreta b'dal mod jekk qed tifhimni. Però mbagħad għandek pass ieħor ulterjuri f'din l-equation kollha naħseb li rridu inżommuh on the cards li hija l-kwistjoni tal-realtà politika interna Ingliża illi anka meta kellek il-qsim fil-Kamra tar-rappreżentanti ħinijiet ġifieri għal wħud storiċi, kellek in-nuqqas ta' voti ta' maġġoranza, eċetera, daqgħet ma marru mal-Labor, ma marru mal-Partit Demokratiku Liberali. Allura hawnhekk għandek dan il-punt ta' tisħiħ element illi fil-proċess kollu xorta ma tsaħħaħx il-Partit Laburista minħabba illi fl-opinjoni tiegħi ma ħax pożizzjoni ċara għalkemm lejn l-aħħar ta' dawn id-diskussjoni beda jew pożizzjoni kontra Brexit, però jaf li jekk jieħodha kontra Brexit jista' jaffettwa l-eliġibilità tiegħu jekk issir elezzjoni ġenerali li nemmel issir. Jien nemmel li ssir, di l-opinjoni tiegħi jien nemmel li ssir. Jekk tiġi alla volja tista' tiġi dikjarata illegali wara illi kellek l-approvazzjoni mill-vot tal-Parlament. Però f'dal proċess kollu ħareġ b'saħħtu wkoll il-Commons. Għaliex John Bercow illi rajna llum ħabbar li ser jirriżenja minn Speaker tal-Kamra fil-31 ta' Ottubru jew meta jidħol fis-seħħ Brexit, hemmhekk kien strumentali bħala Speaker biex
mhux qed ngħid jimmanipola, imma jiddirezzjonaha biex ikunu politically correct, jiddirezzjona id-diskussjoni, jiddirezzjona lejn dak li xtaq. Allura għandek iċ-checks and balances kollha stabiliti. U hekk minkejja li l-pajjiż uffiċjalment tal-Ingilterra m'għandux kostituzzjoni miktuba, is-sistema parlamentari meta l-atturi tagħha għandhom element ta' saħħa u poter ma jiddejqux jużawh b'rispett lejn dak li jmexxihom, l-affarijiet jiġru f'dan il-mod. Mhux għandhom ħafna punt żgħir għax nisimgħu ħafna drabi anka dwar pajjiżna. U r-reġina f'dan kollu. U aħna hawnhekk ġieli nisimgħu u l-President f'dan kollu għaliex ma f'sistema demokratika, monarkija jew President ikun irid jaġixxi fuq il-parir illi jkun taħ ituh il-ministri tiegħu. Ir-reġina qalet jiena naġixxi fil-pariri li jtuni il-ministri tiegħi. Sakemm il-proċess demokratiku jkun rispettat u jidher il-pariri li kellha kienu tali. Tant li ġew anke konfermati mill-qrati, ir-reġina m'għandix għażla għajr li tiffirma u tapprova dak li jkun deċiż fl-istituzzjonijiet politiċi. Għandha idea mod ieħor fis-sens. Anke jekk għandha idea mod ieħor, u tu iktar minn hekk ukoll anke jekk ħadd ieħor jaħseb differenti. Ekku. Irrid nsemmi punti li għadna ma ddiskutejniex ovvjament, però huwa importanti ħafna fejn jidħol il-kwistjoni tal-Irlanda issa. Ġifieri x'aħna qed nitkellmu fuq ir-Renju Unit, ovvjament, fil-fatt għandna klip nitlob id-direttur jipprepara jogħġbu klip 1 fejn illum stess kien hemm press conference prattikament bej Boris Johnson u Prim Ministru tal-Irlanda Leo Varadkar fejn ħanarawha fil-verità fejn dan qed jagħmel ilu ċara Prim Ministru Irlandiż fejn jgħidlu mhijiex kwistjoni ta' jekk tiġix fil-31 Ottubru jew le, mhix kwistjoni ta' data, imma kwistjoni ta' fejn sejrin. Nitolbok narawha u tikkummenta mbagħad kif niġu lura fl-istudio. First of all, allow me to say that we respect the democratic and sovereign decision of the British people to leave the European Union. We meet this morning at a point where it is the stated intention of the British government to leave the European Union on the 31st of October, with or without a deal. However, in my view, the story of Brexit won't end if the United Kingdom ends the European Union on the 31st of October, or even the 31st of January. There's no such thing as a clean break, or just getting it done. Rather, we'll just move on to a new phase. If there is no deal, it'll cause severe disruption for British and Irish people alike, not so much on the continent. And whatever happens, we'll have to get back to the negotiating table quite quickly. And when we do, the first items on the agenda will be citizens' rights, the financial settlement and the Irish border, all issues which we had resolved in the withdrawal agreement made with your predecessor, an agreement made in good faith by 28 governments. But if there is a deal, and I think it's possible, we'll enter talks on a future relationship agreement between the EU and the UK. It's going to be very tough. We'll have to deal with issues like tariffs, fishing rights, product standards, state aid, and it will then have to be ratified by 31 parliaments. Prime Minister, negotiating FTAs with the EU and the US and securing their ratification in less than 3 years, I think is going to be a Herculean task for you. But we do want to be your friend and your ally, your Athena in doing so. And I think the manner in which you leave the European Union will determine whether that's possible. I am ready to listen to any constructive ways in which we can achieve our agreed goals and resolve the current impasse. But what we cannot do and will not do, and I know you understand this, is agree to the replacement of a legal guarantee with a promise. Our businesses need long-term certainty, and the people of this island, north and south, need to know that their livelihoods, their security and their sense of identity will not be put at risk as a consequence of Brexit. So the stakes are high. Avoiding return to a hard border on this island and protecting our place in the single market are the Irish government's priorities in all circumstances. We must protect the peace and also the burgeoning all-island economy, and that's why for us the backstop continues to be a critical component of the withdrawal agreement unless and until alternatives are found. But we are open to alternatives, but they must be realistic ones, legally binding and workable, and we haven't received such proposals to date.
Mela dak pratikament kien il-Prim Ministru Varadkar tal-Irlanda fejn qed jagħmel ċara li għandu task ibes ħafna x'irid jagħmel, in-negozjati pratikament iridu jsiru, però l-mistoqsija għalejk forsi tispjegalna ftit ukoll relazzjoni tal-Ingilterra ma' l-Irlanda u kif ukoll kinti semmej tajjeb illi fl-Unjoni Ewropea hemm daw il-pajjiżi kollha li kulħadd jiġbed lejn xawwatu kif ngħidu bil-Malti u allura x'inhu huma l-interessi l-iktar prinċipali illi tħares lehom l-Irlanda. Jiena naħseb illi hawnhekk għandek sitwazzjoni fejn issa pratikament l-onus kollu, il-peace kollu tal-relazzjoni futura u l-mod kif ser toħroġ ir-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea minn perspettiva Ewropea, issa huwa rappreżentat unikament mill-Repubblika Irlandiża, mhux mill-Irlanda ta' fuq. U Repubblika Irlandiża għandha element importanti f'din l-equation għaliex għandek l-ewwel nett rabtiet storiċi, drabi feliċi, drabi ħafna iktar infeliċi. Għandek rabtiet ġeografiċi, li inti tinsiex għandek l-Ingilterra, Skozja, Bahar, sewa, fuq naħlor għandek l-Ingilterra, Bahar, għandek il-Repubblika Irlandiża u l-Irlanda fuq frontiera fizika, hard border, frontiera fizika ma l-Irlanda ta' fuq. U għawek għandek affarijiet li huma diffiċli ħafna biex nispjegawhom fil-ftit ħin li għandna, ma għandek dawn l-aspetti kollha li b'xi qegħdin jimpattaw u jridu jittieħdu konsiderazzjoni. U il-backstop kien dak li għalih kienet jirreferi il-Prim Ministru Irlandiż bħala il-cushion, il-garanzija, l-insurance biex ċertu benefiċċji, ċertu affarijiet li huma ta' benefiċċju għal nies li biex nispjegaw għandek nies li jgħixu ġo Belfast jew fuq il-frontiera mal-Repubblika mal-Irlanda ta' fuq jgħixu fil-frontiera mal-Repubblika Irlandiża u jmorru jaħdmu f'naħa bħal meta aħna mmorru jitna tlajna għawdex u rejna lura, anzi jinqas mill-belt qasamna l-Furjana u mill-Furjana qasamna l-belt. Daqshekk hemm prossimità mod metaforiku ovvjament, illi ovvjament mbagħad ħajħolqu ċertu diffikultajiet. ċertu diffikultajiet li smajna wkoll illi jridu jiġu indirizzati. U naħseb hawnhekk illi il-garanziji li qegħdin jintalbu jridu jiġu wkoll sorvolati f'dan is-sens. Min kienet iżommhom? U naħseb hawnhekk fejn hija l-mistoqsija ta' għada għaliex jidher illi fuq ix qegħdin nitkellmu dawn il-punti jridu jiġu megħluba għal parti li jmiss tan-negozjati ma' l-Unjoni Ewropea. Però laqatni l-ispirtu tad-diskussjoni illi kien hemm f'dan il-punt illi qisu min-naħa tal-Gvern Irlandiż move li tfittex dak li bl-Ingliż tippermettu li x'sa qed fuq l-Ingilterra nista' nuża il-common ground, dak li għaqadna. Tipo iktar milli dak illi jinfred għaliex naħseb ukoll huwa sintomatiku tal-pożizzjoni ta' Johnson li qed ittieħed l-31 ta' Ottubru kam what May, żgur mhux May, huwa jidħol Brexit. Fil-fatt naħseb li fl-opinjoni tiegħi wkoll ma tantx kellu xi pożizzjoni oħra xieħu fis-sens li issa dan hemm, però ovvjament biex jissalvagwardja l-interessi wkoll ta' l-Irlandiżi naħseb illi kien biex xieraq illi fil-verità jitolbu xi jrid u jagħmillu l-kuraġġ u jgħidlu li aħna din ukoll jissapportjaw fil-verità sabiex id-deal ikun ukoll javvantaġġa lill-Irlanda. Fil-fatt f'din il-press conference għandna biċċa oħra fil-fatt minn din il-press conference illi ħajaċċenna għal punti oħra. Narawha flimkien. And the results for both the UK and Ireland are immense, not just a peaceful and open border, but an economic partnership by which we in the UK eat, I think, 50% of all the cheese and beef produced in Ireland, which is a lot, and the very captain of the World Cup winning English cricket team was born in this city. So I believe our job now is to take that relationship forward and to build on it. We've got a UK-Ireland summit in November. I look forward to that. And then, of course, in all the ways in which the UK and Ireland work together around the world with shared values and
shared interests. Mela, pratikament hemmhekk rajna lil Boris Johnson jitkellem il-sa kienet qed naraw il-kontroparti fil-verità, isom b'xi mod ħajara kif ħajjista' jeġovolaħ, mhux hekk? Mhux biss u naħseb ta' definizzjoni ta' fuq qed nitkellmu wkoll b'mod li jista' tinftiem fuq ir-rabtiet li qegħdin nitkellmu dwarhom inkluż ħansitra anke referenzi sportivi. Però hawnhekk qegħdin naraw jiġifieri wkoll bħal il-Prim Ministru Irlandiż Boris Johnson ukoll mexa lejn punti ta' konverġenza. Sewwa u impenn illi jisu ma jiex li jkun hemm casualties żejda f'dan l-affarijiet. Ġifieri kellek minnaħa il-Prim Ministru Irlandiż li qed jippożizzjona l-argument u d-diskussjoni fuq isma' dawn huma affarijiet li jridu jsiru b'din id-direzzjoni b'dan il-mod. Kellek il-Prim Ministru Ingliż li qed jgħid il-pożizzjoni tiegħu illi dawn huma affarijiet li jridu jsiru wkoll. Mela isma' x'qed iżommna milli niftehmu? X'kien qed iżomm milli niftehmu? Kienu illi forsi qabel kienet jilgħab logħba politika biex attwalment titwarrab mej u jilħaqu kienlek dan l-intriċċi interni politiċi illi nqabdu f'din il-kwistjoni li ntużaw għal skopijiet. L-istoriċi qed iridu jaraw. Però Umbat fl-aħħar fil-fatt ngħid li d-direttur jekk jogħġbu biex iċċibilna clip 3 fejn prattikament Johnson hawnhekk se jgħid se narawha ser jagħti il-garanziji imma b'mistoqsijiet. Ovvjament għadu ma laqx in-negozjati nitlobkom taraw flimkien mistoqsija wara oħra fejn ħajkun jagħti dawn it-tip ta' garanziji. Can we ensure that we continue to have unchecked movement at the border of goods and people and indeed cattle? And I think the answer is yes. And as someone who went to the border several times before the Good Friday Agreement and shuddered to see watchtowers on UK soil, I can say now, as I've said many times before, the UK will never, ever institute checks at the border. And I hope our friends in the EU would say the same. Can we uphold the Belfast Good Friday Agreement in all its particulars? And again, I say the answer is yes. And our commitment in the UK to the peace process is unshakable. Can we protect the economic unity of the island of Ireland and the gains that Ireland has won through its membership of the EU single market? And again, I think the answer is yes. And I think we can achieve these things while allowing the UK to withdraw whole and entire from the EU. And of course, I acknowledge the complexities involved and the symbolism and the sensitivities evoked by the very concept of a border. But strip away the politics, and at the core of each problem, you find practical issues that can be resolved with sufficient energy and a spirit of compromise. Indeed, the current treaty must logically envisage that the problems can be solved, or the present protocol would never have been called a backstop. So I have one message that I want to land with you today, Leo, and that is that I want to find a deal. I want to get a deal. Like you, I've looked carefully at no deal. I've assessed its consequences both for our country and yours. Mela, pratikament hemmhekk kif tkellimna qabel qed jagħmel dikjarazzjonijiet ċarissimi pratikament li jrid deal qed ikun pożittiv, però rridu nistennew u naraw. Jiena Darren meta tisma' dan id-diskors, jiġifieri hawnhekk naħseb illi naslu għal żewġ konklużjonijiet. L-ewwel konklużjoni hija illi minkejja illi qed jgħeddet fuq no deal, għal-ewwel darba b'mod ċar qiegħed jgħid illi hu jrid deal u ser jaħdem għal deal u naħseb illi ġara sa issa kien illi qed jipprova jħares kif ħajjinnegozja dwar id-deal. Fuq ix mhux qed naqblu. Definitely jidher li minn dak l-argumenti kollha li kienu qegħdin jippożizzjonati fil-dak li qilna biex ninsew il-politika. Ninsew il-politika, hemm affarijiet prattiċi li jistgħu riżolvuti. Dawk affarijiet li huma politiċi li ġew kamuflax taħt it-titlu backstop, bil-mod prattiku jidher li dawn jiġu solvuti.
Jiena naħseb illi il-punt tan-negozjati primarju ħajkunu l-aspett finanzjarju. Ta' kemm irid jiġi mħallas fl-hekk semmi divorce settlement bejn l-Unjoni Ewropea u r-Renju Unit. Wieħed jittama illi fiċ-ċirkostanzi kollha ta' dak kollu li jrid ikun hemm li tinstab xi tip ta' soluzzjoni għaliex naħseb illi l-iktar problema li jista' jkun hemm f'dan kollu hija inċertezza li tkun ikkawżata kemm minn xenarju ta' no deal kif ukoll minn xenarju ta' posponiment ieħor. Ġifieri dawn naħseb huma l-aktar żewġ xenarji li jridu jiġu evitati ikun xi jkun il-każ at this stage. Ġifieri hawn min jgħid li Brexit xorta m'għandux isir. Hawn min jgħid li però come what may is-sitwazzjoni naħseb issa tittiġi stabilita u ċarata. Irrid nistaqsi l-aħħar mistoqsija però tkun personali għalik biex ittina l-opinjoni tiegħek jidher li pratikament kif qed ngħidu Brexit ser isir hemm id-data jidher li mal-kema tfadal iktar diskussjonijiet hemm l-affarijiet forsi qed joqogħdu iktar jistabbilizzaw illi juru triq literalment tal-Brexit, x'inhi l-opinjoni tiegħek minn hawn il quddiem ir-Renju Unit se jsir minnu. Taħseb illi mingħajr l-Unjoni Ewropea u allura bi Brexit fis-seħħ se timxi l quddiem se tkun aħjar, se tkun ar, u min ser jieħu d-daqqa l-Unjoni Ewropea jew l-istess Renju Unit. Jiena nikkwota dak li qal Donald Tusk, dak li qal Jean-Claude Juncker fiċ-ċirkostanzi u naħseb li Barnier jekk nisejjer żball u ħafna nies oħrajn. Naħseb li dan ix-xenarju ta' ħruġ huwa lose-lose situation. Kont preferi kieku kien hemm sitwazzjoni li jidher li qed tkun it-triq li qed jaħdu ċertu pajjiżi oħrajn fl-Unjoni Ewropea fejn kien hemm rieda miż-żewġ naħat ġifieri mhux mill-Ingilterra biss. Nuqqas kien, nemmen li jonka mill-istati oħrajn fl-Unjoni Ewropea, nemmen qatt ma bassru, u qatt ma ttieħdet bis-serjetà, tant li ċertu affarijiet dew jittieħdu bis-serjetà fl-Unjoni Ewropea wara illi kien hemm il-vot. Illi kien ikun hemm tibdiliet illi kienu jwasslu biex l-Unjoni Ewropea tkun tinkludi l-Ingilterra fiha wkoll. Għaliex qed ngħidlek. Qed mill-livell lokali, nazzjonali, nasab ħanet il-fuq alleat importanti. It-tieni punt nemmen illi fil-mod kif qiegħed jiżviluppa il-xenarju ġeopolitiku internazzjonali, l-unika mod kif wieħed jista' ikun ta' kontroll u ta' saħħa fuq il-kontrobilanċ għas-saħħa tas-suq Ċiniż, għas-saħħa tal-modi politiċi Amerikani. U ma ninsewx dak li qed jiġri anke fil-Golf. Saudi, Iran, għandek dawn l-affarijiet kollha, biex l-Ewropa tkun plejer importanti, ma tistax tkun frammentata, tkun maquda. Issa, wieħed jiskopri kif għandu jaqgħad l-affarijiet u mbagħad naraw minn hemmhekk però fir-realtajiet kollha li jridu jippreżentati minn Saudi. Jiena finalment l-ispunt li nieħu minn dak kollu huwa li kellu bżonn li l-Unjoni Ewropea tkun literalment taqqat l-istati kollha. U meta tgħid xi ħaġa jkun hemm liġi prattikament li jkunu din jgħaddu xi ħaġa għandha tkun għal kulħadd u għandha tisma' iktar il-poplu għaliex nieħdu anke fuq issues illi tkellimna aħna hawnhekk meta fix-xitwa konna nagħmlu da programm u anki esperjenzajna l-kampanja tal-Parlament Ewropew, pereżempju kulħadd kien jitkellem dwar il-kwestjoni tal-immigranti irregolari u dwar għaliex Malta għandha toħodhom u l-burden sharing għandu ikun xi ħaġa li għandek tagħmilha b'buona volontà tiegħek imma mhux għax hija imponuta fuqek għaliex hekk burden sharing jekk aħna din membri fi klabb għandu jinqasam ma' kulħadd u naħseb illi dan il-disgwid kollu f'da sens propju jinħoloq meta inti ma jkollokx widnejk literalment maċ-ċittadin u qed tisma' dak li qed jiġri u minħabba l-fatt illi forsi ma jkunx hemm ġustizzja bejn l-istati kollha. Inħalli din għal-diskussjoni darb'oħra Jesmond jiena ħadd pjaċir ħafna li nirringrazzjak tal-li għajd l-istedina u għalkemm kien programm ta' sija u rrid ngħid li jiena soltu nagħmel diskussjonijiet fuq fora lokali imma miegħek ħassejt inkomdu, kont preparat tajjeb għal dan programm u ninsab ċert li anke intom sinjur telespettaturi dan il-programm forsi jenkom tifhmu iktar il-kwestjoni ta' Brexit u dak kollu li għaddej bħalissa. Jiena ma fadali xejn x'ngħidilkom li insellmilkom u l-appuntamenti xorta jibqa' minn Ottubru għal programm 30 minuta.